Campus FM jippreżenta Linja Kampus, program li ħares lejn aspetti tal-ħajja fuq campus fiċ-ċirkostanzi straordinarji tal-pandemija COVID-19. Imtellam il-Health and Wellness Center b'kollaborazzjoni mar-Rettorat. Jippreżentaw il-program Professor Carmen Sammut u Dr. Joan Camilleri. Insemmilkom u nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm Linja Kampus li xandar fuq Campus FM u jkun ukoll ripetut fuq il-Facebook page tal-Health and Wellness Center. Kull ġimgħa f'dal programm inħarsu lejn aspetti varji tal-ħajja universitarja fil-perjodu tal-pandemija. U inħarsu lejn issues li jolqtu il-saħħa, saħħa fiżika, saħħa mentali, kemm tal-istaff u anke tal-istudenti. Illum ħanħarsu lejn il-fastidju sesswali, illi min ikun vittma tiegħu jintlaqa b'mod negattiv jista' jibdillu l-atteġġjament tiegħu kemm fil-ħajja akademika biex ngħidu hekk imma anke fil-ħajja privata. U l-università ma tittollerax il-fastidju sesswali, hemm policy li llum ħan iddiskutu ħan siru nafu aktar dwara għaliex irridu noħolqu aktar kuxjenza li hemm rimedju jekk wieħed isir vittma ta' fastidju sesswali fuq il-campus. Ħanħalli f'idejn Dr. Joan Camilleri li ħadd introduċi l-mistiedna tagħna. Mela, nixtieq nil-amana lill-Mr. Roderick Vassallo li huwa l-Vice Principal tal-Junior College. Hello. U li ura mill-2017 ilu f'dan ir-rwol jgħallem il-bioloġija u jaqdi wkoll dmirijiet bħala co-chair tal-Kumitat tal-Ugwaljanza tal-Ġeneru Diversità Sessuali għal dawn l-aħħar 3 snin. Manna wkoll il-Dr. Maureen li hija Senior Lecturer u kienet dekan tal-Fakultà tat-Tisħiħ Soċjali u il-lecture tillekċerja fuq it-taħriġ il-prattika u supervizjoni tal-ħidma soċjali. Il-riċerka ta' Dr. Cole tifoka fuq prattika u supervizjoni żdaw ukoll fuq l-iżvilupp tal-professjoni tal-social work f'Malta. Hija ppubblikat il-perspettivi tagħha ukoll fuq il-live donation fuq live kidney donation. Ta' interessanti ħafna. Hija bħalissa hija delegata tar-rettur għal student wellness u ilha fis-sexual harassment advisor minn 1994. Mbagħad għandna lil Yasmine Ellul li hija studenta tal-liġi fir-raba' sena u għandha 21 sena, ilha involuta fl-ELSA għal dawn l-aħħar 3 snin u bħalissa hija student affairs officer fiħdan il-KSU b'lan li tejjeb il-well-being tal-istudenti fl-università. Għanna li minnis li jgħadmu ħafna. Għalli nibdew nitkellmu ma' Dr. Maureen Coley l-ek snin twalissa bħala advisor fejn tħoss il-fastidju sesswali, ġifiri. Meta jkun hemm nies li jħossu li qed jiġu vittimizzati b'dan mod jistgħu jiġu jitkellmu miegħek u mbagħad inti tkun tista' tigwidhom minn hemmhekk il quddiem. Ħanibdew billi niddefinixxu ftit x'għadin ngħidu fastidju sesswali, għax hawn min jaħseb li l-linja vaga bejn fastidju sesswali u flirting, per eżempju, kif huma differenti minn xurxin. Naħseb il-ħaġa prinċipali fejn jidħol fastidju sesswali hija li l-persuna ma tixtieqx. Jiġifieri fejn meta inti għandek sitwazzjoni ta' flirting, ħalli nuża l-istess kelma li użajt int Prof. Sammut, il-persuni huma kontenti li jkomplu f'dik ir-relazzjoni, mentri kull imġieba li b'xi mod iddejja lill-persuna l-oħra hija titqies bħala fastidju sesswali. Jiġifieri naħseb li fejn jidħol fastidju sesswali naħseb dan huwa prinċipju importanti ħafna huwa fondamentali li jekk jiena ma nafx ħadd jorini ritratt li dejjaqni u mbagħad xi ħadd jgħid Marija kemm idejqa di speċ ta' dak kull ma kien speċ ta' imma lili dejjaqni. Allura la darba lili dejjaqni dak huwa biżejjed. Jiġifieri allura hemmhekk jitqies bħala fastidju sesswali. Inti semmejt każ xi ħadd turik ritratt. Forsi għal uħud tidher frivolu, kif qattajt inti jara xi ħaġa li mhix daqshekk importanti.
Imman baħt jem skala biex nejdu għakta fastidju sessuali li tista tkun iktar gravi, u xe? Naturalment, u għajmin ikunem situazzjonijiet li huma ħafna iktar gravi fej forsi bnidem irmiss il-dak li jkun jew brushing against jew xi ħadd ikun qed jaħdem f'uffiċċju xi ħadd jersaq ħafna qrib u mbagħad ovvjament jasal sa sexual assault jiġifieri, għajmin meta qed nitkellmu affarijiet ħafna iktar gravi. Però jiena qed insemmi dawn l-affarijiet li forsi mhum ma jidrux daqshekk gravi għax jista' jkun li dak li jkun jekk ikun f'sitwazzjoni li qed jesperjenza dawn is-sitwazzjonijiet u qed idejquh però qed iddejja għax jaħseb jgħidlek nitkellem jien isni qed inġibha bi kbira u għalhekk nixtieq insemmi dawn is-sitwazzjonijiet li anki xi kultant anki forsi xi ħaġa ta' darba tajtu iva tgħaddi. Imma mbagħad tibda xi ħaġa tirrepeti ruha li dik ukoll ir-repetizzjoni ta' xi ħaġa li forsi ta' darba dak li jkun jgħid ma kienet xejn. Imma jekk xi ħaġa hija ta' iktar drabi naħseb hemmhekk is-sitwazzjoni tinbidel. U naħseb li l-ewwel pass ikun li dak li jkun ikellem lill-persuna li jkun qed tagħmel l-atteġġjament mhux mill-ewwel. Rapport. Generalment aħna dak il-parir li nagħtu, però jiddependi għax xi kultant il-persuna jekk pereżempju jiena studenta u l-persuna hija lecturer. Hemm differenza ta' poter kbir hemmhekk, allura dak li jkun jista' jkun jiddejja jgħid il-Marija jekk jiena ħanajdu dak x'impatt ħajkollu fuqi, x'impatt ħajkollu fuq is-studji tiegħi. Jiena dejjem insemmi li l-nifsi lill-istudenti meta insemmi din il-ħaġa, ngħidilhom li mhux biss qed nagħlimkom, imma pereżempju jekk ikun hemm xi board fejn ikun hemm social workers, probabbilment ħankun fuqu. Allura jiġifieri anki fil-futur, fil-ħajja professjonali tiegħek u jekk inti student taħsibha di tajt jekk jiena qed nistudja biex insir tabib jew biex insir whatever professjoni. Din persuna ħanerġa' nintaqa' magħha, jien ħa nitkellem, jiġifieri dawn huma affarijiet li għaddu żgur. Min jiena smajthom jiġifieri minn persuni li tkellmu u ġieli konna persuni aħna li jibdew ħajtkellmu mbagħad meta jirrealizzaw li jridu juru lill-persuna l-oħra għaliex il-persuna l-oħra li inti taj qed ovvjament qed tagħmel ħanajdu hekk akkuża fuqha trid tkun taf eventwalment allura jista' ħafna drabi jieqfu jgħidulek le. Jiena biex nitkellem ftit imma ma nixtieqx li l-persuna l-oħra issir taf li jiena din ħaġa tiddejjani. U intom jekk ma tkunx trid kompli ta' skala intom tieqfu x'hekk mhux. Iva nieqfu fejn jidħol bħala advisors dwar fastidju sesswali nieqfu. Ovvjament nistgħu nirreferu l-persuna għal għajnuna ta' counseling, jiġifieri jekk ikun hemm bżonn lill-persuna u di tista' ssir anke waqt li nkunu qegħdin ngħinu lill-persuna li aħna ġieli nirreferu li jkun hemm għajnuna oħra ta' counseling biex persuna jkollha dak l-appoġġ li teħtieġ biex tkompli. Li anke bil-proċess. Doktor, skużi, Sur Vassallo, Roderick Vassallo, inti viċi prinċipal tal-Junior College u il-co-chair tal-Gender and Sexual Identities Committee. Għaliex dal-komitat jgħat id-għastant importanza l-empowerment tal-individu biex ikollu il-kuraġġ biex ngħidu hekk li minkejja daw il-konsiderazzjoni kollha li għadha kif semmit Dr. Cole xorta jersaq il-qudiem jipprova juhu xi forma ta' azzjoni. Il-kumitat ilu ħafna jaħdem ġifieri twaqqaf l-ewwel darba fid-disajnijiet. Minn hemmhekk il-missjoni tiegħu kienet dejjem li b'xi mod jindirizza gender imbalances, inequità bejn il-ġeneri u waħda mill-klassiċi fejn jidħol inequità hija appuntu diġi fejn għal naħseb sekli sħaħ l-irġiel dejjem ħassewhom fil-pożizzjoni li jkun jistgħu jagħtu fastidju. Purtroppo l-kelma fastidju jaqira wis bil-Malti, ġifieri għalija mhix ekwivalenti għall-idea u għan-nozzjon ta' harassment. L-idea ta' harassment hija xi ħaġa li hija ta' okkupazzjoni ta' negattività kontinwa u hemm ċertu element ta' toqol fiha, mentri kelma fastidju bil-Malti neħdu għala leġġera wis aħna qed tieni fastidju li tkun f'kollox. M'hemmx dak l-element ta' dwejja u okkupazzjoni li għandha l-kelma fejn. Allora
faċli li wieħed jista' jgħid u hija dawn mhux kemm qed jiflertja, le mhux qed jiflertja, għax qed neħdu għadha leġġera. Il-Kumitat minn dejjem naħseb ħass din il-missjoni li b'xi mod jindirizza u allura naħseb li kien fil-bidunet meta qed inti sġġett l-ewwel darba il-policy tal-università. Illum il-ġurnata nkomplu naħdmu iktar x'qed nitkellmu m'għadniex nitkellmu forsi iktar fuq gender issues, imma qed nitkellmu iktar fuq l-ugwaljanza bejn il-ġeneri, bejn is-sessi. Allura għamilna xejn iktar avvanz fil-terminoloġija. Però xorta jibqa' l-iżbilanċ qawwi ta' poter bejn tal-persuna li qed tagħmel dan il-fastidju u l-persuna li qed tirċevih u li mhux mixtieq. Tajjeb ħafna lill-individu li qed jirċevi dawn l-attenzjonijiet mhux mixtieqa jesprimi il-le forom differenti. Però le u għalle. Le u għalle, għax hawn min il-kelma le ma jafx jħodha u jaċċetta. U għalhekk imbagħad li nibqgħu għaddejjem sitwazzjonijiet bħal dawn ta' skumdità u fejn imbagħad irdu jidhitlu n-nies oħra strumenti, sistemi, strutturi oħra biex jipproteġu. Lill-vittma ħanejdu hekk. Ħanduru ftit fuq Yasmine Ellul li hija waħda mill-uffiċjali fuq l-eżekuttiv tal-KSU tal-Kunsill Studenti Universitari. Yasmine, intom għandkom f'moħħkom li toħolqu aktar kuxjenza li tagħmlu aktar kampanja informattiva biex iktar studenti jkunu jafu li teżisti din il-policy. Għaliex kif semmejna qabel, hemm kwistjoni ta' poter. Il-student, pereżempju, jew xi ħadd li huwa lecturer jew inkella kultant anke student ma' student ikun hemm daw il-kwistjonijiet, okej? Mhux dejjem ikun hemm ugwaljanza biex ngħidu hekk. X'għedin tagħmlu biex toħolqu aktar kuxjenza? X'hemm fil-ħsieb li tagħmlu? Eżatt, kif qed tgħid tajjeb inti bħalissa l-KSU flimkien mal-Gender Equality and Sexual Diversity Committee qiegħed jaħdem fuq kampanja bl-isem ta' Draw the Line li lan tagħha hu li jitqajjem kuxjenza fuq dan it-topic li qed nitkellmu fuq u propju sexual harassment. Li rridu nagħmlu hu li kampanja informattiva u kampanja isa li biha qed nippreparaw ħalli mbagħad fil-futur inkun nistgħu ngħidu kampanji jerġa' ikbar u ta' iktar impatt. Fil-fatt, waħda mill-attivitajiet li bħalissa qed nagħmlu hija li qed naħdmu fuq survey li ħankun nistgħu li kun jista' jintela minn kemm studenti u kif ukoll minn staff members biex aħna naraw propju x'inhi il-livell ta' knowledge fuq sexual harassment policy. Irridu naraw kemm hemm studenti li jafu biha, kemm hemm staff members li jafu biha. U nixtiequ mbagħad minn hemm once li kollna l-informazzjoni u d-data f'idejna nkun nistgħu nikkrew kampanja ikbar iktar impatt skont ir-riżultati li joħorġu minn dan is-survey. Però l-argument tagħkom huwa li di wkoll hija issue ta' empowerment, information is power. Jekk int għandek l-informazzjoni, allura diġà għamilt dak il-pass u x'hekk biex tibda tieħu azzjoni. Ekku fil-fatt parti oħra tal-kampanja wkoll li bħalissa ovvjament qed niffukaw fuq kampanja li iktar bbażata online minħabba s-sitwazzjoni minħabba il-fatt li bħalissa dawk huma l-mezzi li qed nużaw. U ħankun qed noħorġu diversi posts fuq social media fejn aħna ħankun ukoll qed naqsmu biċċiet fis-sexual harassment policy u nispjegaw lill-udjenza tagħna x'inhu sexual harassment. Kif qalet tajjeb qabel ukoll Dr. Cole, nixtiequ li speċjalment nagħmlu nuru speċjalment x'inhuma azzjonijiet li jistgħu jkunu sexual harassment li forsi narawhom iżgħar. Allura mhux kulħadd jaf li fil-verità dawn jammontaw għal sexual harassment. Dr. Camilleri, inti fil-Health and Wellness fil-Counseling Unit. Nassumi li ġieli li tiltaqgħu ma' nies li jiġu jiltaqgħu magħkom, ġi li jiġu għal pariri jew anke l-Wens biex ngħidu hekk, li forsi ma jkunux iridu jmorru u jieħdu l-passim mal-laqas isibu ma' min jitkellmu fuq dak li jkun għaddej. Tista' tkellimna ftit fuq it-tip ta' appoġġ li tagħtu lil xi ħadd li jkun għaddej minn din is-sitwazzjoni. Mela, x'taqt nagħmel underline żgħir fuq dak li qalet Yasmine. Interessanti illi xi affarijiet milli qegħdin nitkellmu fuqhom jissejħu aggressions of daily living.
U sfortunatament fil-kulturi illi jista' jkun li qegħdin nexu fihom, dawn l-aggressions of daily living jiġu meqjusa bħala xi ħaġa illi mhumiex aggressività għax la kulħadd jagħmel hekk mela inti hekk suppost li tagħmel. Jiġu normalizzati biex ngħidu hekk. Jiġu normalizzati, speċjalment f'kultura ta' stereotipi. Ġifieri li ċerta elementa kif wieħed iħares lejn ċerta tipi ta' persuni li kif tibqa' tgħid. Isu dak in-norma, mela inti titgħallem tgħix f'dak it-tip ta' sitwazzjoni. U din hija waħda mill-affarijiet li aħna naħdmu fuqha biex nimmotivaw lin-nies isiru aware li m'għandhomx għalfejn jaċċettaw kollox sempliċement għax kulturalment hekk huma l-affarijiet. Jiġifieri dik hija punt. U naħseb li qegħdin ngħidu anke b'din il-policy qegħdin nuru nagħmlu statement li fil-kultura organizzattiva li naħdmu fija aħna, jiġifieri fl-università u fil-junior college, da mhux affarijiet li huma aċċettabbli. U da il-fatt li għandna policy in place u li għandna l-advisors in place ifisser minnu nifsu diġa qed tibgħat messaġġ qawwi lin-nies li qegħdin li jiffurmaw il-komunità li ngħixu fiha li mhumiex aċċettabbli, imma għalhekk ubbad l-informazzjoni, l-importanza li ninformaw lin-nies ikunu jafu li hemm din il-policy u li għandna dawn il-miżuri u x'hekk. U fuq il-no is a no, fis-sens illi l-Istanbul Convention tagħmilha ċara ħafna. Illi s-silenzju mhuwiex iva. Ġifieri jekk persuna ma qaltlekx iva, inti ma tistax tinterpreta s-silenzju bħala iva, għax is-silenzju jista' jkun le. Ġifieri jekk persuna mhux qed tgħidlek iva jiena dak it-tip ta' interazzjoni nixtieqha, mela allura awtomatikament inti titrassumi li dik il-persuna ma tixtieqx, mhux tassumi illi tixtieqha, xi qed jiġri mbagħad meta niġu fil-health and wellness. Qed jiġu nies li huma alienati, alienation ġifieri, u demotivati. Ġifieri minnaħa huma kważi maqtuwej minnhom infushom li biex jgħixu x'ċerta sitwazzjonijiet li huma kulturalment mhux aċċettabbli, okej? Jinqataw from their own feeling. Allora ikunu nies numb. Ikunu nies illi meta inti tibda tagħmilhom il-counseling jibdew jiskantaw kif se kif nista' nagħmilha dik għax min jafxa jgħidu fuqi. Okej, so għandna perjodu twil fejn aħna nagħtu sostenn dik il-persuna biex tibni r-resorsi tagħha biex anke jekk hemm bżonn tibiddel il-ħbieb tagħha, tbiddel l-ambjent tagħha biex meta mbagħad toħroġ biex titkellem fuq dawn l-affarijiet, tkun f'ambjent qed jagħtiha support, mhux f'ambjent illi kważi ġieli jġildu miegħek. Għaliex l-atteġġament tiegħek qed iġib lil xi ħadd pereżempju fil-familja fl-inkwiet, kemm ikollna każijiet fejn in-nies ma jitkellmux għax il-familja stess tpoġġi pressure fuqhom illi ħaġġib l-inkwiet id-dar iktar milli jagħtu support lill-persuna li qed bagħti. Sakemm ma jgħidu li x-tor tiegħek kif il-biss, kif ġib truħi, nċamiltlu, u affarijiet oħra bħal dawn. Dr. Cole, xtaqt li tgħidilna ftit dwar ir-rwol tal-advisor, mela jekk jiena niġi għandek complaint, so jew niġi niftaħ qalbi miegħek, allura mbagħad xi jkun il-pass li jmiss u x'inhi l-proċedura? Mela, l-ewwel pass huwa li nisimgħu l-istorja tiegħek sew u nisimgħu eżattament x'inhu l-affarijiet li qegħdin idejquk bħalissa. Ukoll nagħmlu jiġifieri meta nisimgħu s-sitwazzjoni tiegħek ukoll nagħmlu assessment għax kux każ ta' sexual harassment, jekk kux ta' fastidju sezzwali, jew ta' harassment għax kultant ikun hemm daqsxejn linja mhux ċara ħafna. Tajjeb ngħid li l-università għandha policies u koll dwar harassment ta' bullying, ġili kun il-kas li ma jkunx eżatt il-kas ta' sexual harassment. U tajjab li ngħidu li differenza bejn dawn iż-żewġ policies għax anke jiena kien hemm żmien kont ngħid imma għaliex aħna tnejn
u mux waħda. Imma minħabba l-implikazzjonijiet legali u xek. Ekku. Kosi tfisser naftit għaliex. Ekku. Sexual harassment jista. Iva, lista jwassal għal-Iva, għal-ċismu, azzjoni legali, ġivir persuna, tista tmur għant il-pulizija, tista tmexxi il-kas, ġivir tista tfisser xajnuna ta' avukat u tmexxi il-kas taħħa. Biex inkompli l-proċedura, ġifiri, meta wara nisimaw il-persuna, mbagħad nispjegaw il-persuna x'għażliet għandha. Issa il-policy tikkontempla tliet għażliet. L-ewwel għażla hija li timxi b'mod informali, jiġifieri li ikun il-persuna tagħmel rapport, għax dar-rapport dejjem irid isir ta' x'ġara u ma ġarax, l-inċidenti li saru, importanti kemm jista' jkun il-persuna tipprova tkun tagħti d-dettalji, jekk ikun hemm xi ħadd li forsi nduna bdiel imġieba, jiġifieri jekk forsi xi ħaġa li ġrat kien fi grupp jew xi ħaġa li ġrat li kien hemm xi ħadd ieħor li ra x'inhu jiġri, però anki jekk le. Jiġifieri għax ġieli jkunu sitwazzjonijiet fej jkunu żewġ persuni li ma kien hemm ħadd preżenti, jkun hemm u l-persuna tikteb rapport ta' x'ġara u ma ġarax. Ġeneralment dak ir-rapport imbagħad jingħata lill-advisors, l-advisors jaraw dak ir-rapport, ġieli nagħtu parir aħna li jinbidlu ċertu affarijiet mhux bħala jinbidlu l-sostanza, imma l-mod kif inhu miktub biex ikun kemm jista' jkun ċar. Mbagħad jiġifieri dana fil-informali. Dak ir-rapport irid jarah il-persuna li għar-respondent, jiġifieri nibgħatu għar-respondent aħna. Jekk il-persuna tiddeċiedi li timxi b'mod informalment. U nispjegaw għaliex ġara u ma ġarax u x'inhu dar-rapport, tara r-rapport. Tajjeb ngħid li fuq min ikun hemm l-akkuża jista' jiġi xi ħadd miegħu jiġri bħala council. Ġieli jiġibu avukat, mhux dejjem, ġieli jiġibu ħabib, eċetera. Union, per eżempju, jew union iva, ġieli daħlu l-unions. Mbagħad jiġifieri jekk il-persuna tkompli bl-informali, l-idea tal-informali li jasal għal punt li din l-imġiba ma titkomplix. Jiġifieri li jaslu għal soluzzjoni fej il-persuna tieqaf tagħmel dik l-imġiba. U jkun hemm qbil u jkun hemm u jiffermaw dan il-qbil. Jiġi ffermat dal-qbil u da jinżamm bħala qbil bejniethom. Però jista' jkun li l-persuna tiddeċiedi tajt lej jiena ma nixtieqx li nagħmel dan il-pass informali u tmur għal pass formali. Mbagħad hemmhekk xorta jinkiteb dan rapport mill-persuna u dak ir-rapport jinbagħat ir-rettur u r-rettur iqabbad arbiters u jħarsu lej il-każ u jaraw hekk hemm x'każ u mbagħad timxi l-proċedura jiġifieri iktar mod uffiċjali. Jista' jkun il-persuna t-tielet għażla li tiddeċiedi ma tagħmel xejn. Li jiġifieri minkejja li tkun tkellmet fuq is-sitwazzjoni, aħna wkoll meta nkellmu l-persuna nispjegawla jiġifieri basically x'rimedju għandha permezz għal-liġi wkoll. Jiġifieri x'jgħidu l-liġijiet aħna maħniex avukati biex nkunu ċari, jiġifieri da mhux parir legali, sempliċement li hemm rimedji permezz għal-liġi. Ma nafx ikkun. Tkun ir-raba' il-Junior. Eżatt, tkun ir-raba' għażla, eżatt. Jienet ngħid it-tliet għażliet huma kontemplati fil-proċeduri. Imma mbagħad l-għażla l-oħra hija dejjem, dik dejjem teżisti li persuna tmur dritt għand il-pulizija u tmexxi b'mod iktar formali. Fil-każ tal-Junior College. Is-sitwazzjoni hija aktar komplikata. Roderick, għandur fuq hekk hawnhekk għaliex. Inti hemmhekk. Komplikata u iktar sempliċi, sew qed jgħid Roderick. Għandek studenti li huma fleta jisu bejn ġieli 16 jekk mhux inqas u 18 il sena. Jiġifieri dak il-bracket fejn għadhom mhumiex indipendenti u adulti li jistgħu jiffirmaw għalilhom infushom, eċetera. Imbagħad jekk jinqala inti toħsieb l-affarijiet tal-istudenti fil-Junior College, jekk jinqala każ bħal dan, x'jiġri? Mela, li jiġri huwa li jiena fl-obbligu li ninforma il-Child Protection Services. U nagħmel hekk mill-ewwel, ġifieri
ninforma wkoll imma nattiva wkoll il-policy ħalli l-università tkun informata wkoll. Għax jista' jsiru żewġ proċeduri fl-istess jien fil-verità, ġifieri ħalli mbagħad prosi proċeduri tal-università, l-università tiddeċiedi li tistenna sakemm forsi jinqata l-każ minn kellha timxi mal-każijiet fil-qorti u mbagħad biex tieħu deċiżjoni iktar formali. Imma għalhekk huwa ikkomplikat imma fl-istess jien iktar sempliċi hawnhekk. Imma komplikat ukoll għaliex f'dik l-età tinforma inti tkun li tinforma l-ġenituri li jkunu qegħdin jiġru. Affarijiet bħal dawn assumi? Le, as-saċ m'għandix l-obbligu n-informa l-ġenituri, l-verità. L-obbligu li għandi huwa lejn il-protection services. Il-protection services imbagħad jieħdu l-passi huma, l-miżuri. L-passi huma. Protection services, it overrides the parental consent. Everything. It overrides everything. It overrides all the authorities. Jasmine, għatajd li intom tagħmlu din il-kampanja. Issa, il-KSU bħalissa qiegħda taħdem situazzjoni mhux tas-soltu fiż-żmien tal-COVID, għax jien kieku bħalissa hawnhekk barra l-uffiċċju tiegħi hawn ħafna storbi u attivitajiet għaddejjin, eċetera, eċetera, u din is-sena silenzju komplet, sfortunatament. Qed nimmissja l-istorbju tas-snin ta' qabel fil-verità. Imma għal xi xażiltu proprju dan is-suġġett biex tagħmlu kampanja fuqu. Mhijiex sena li forsi billi qegħdin naħdmu b'mod remot u qegħdin bid-distanza u x'naf jien. Allura forsi hemm inqas ċans li l-istudenti jsibu rwieħhom f'dawn iċ-ċirkostanzi. Fil-verità, inti meta tara din iċ-ċirkostanza, l-ewwel nett naħseb xaġa importanti li nitkellmu fuqha, aħna din il-kampanja qed nagħmluha kifet qabel mal-kumitat jiġri. Aħna qed nifukaw fuq relazzjonijiet differenti, mela mhux sexual harassment li jista' jsir fuq studenti biss, imma sexual harassment li jista' jsir bejn student u student ieħor, li jista' jsir minn student fuq staff member jew minn staff member fuq student, jiġri hemm relazzjonijiet differenti. Għalkemm hi xi ħaġa li vera fil-verità bħalissa forsi m'aħniex qed nintaqgħu daqshekk flimkien biex forsi ċertu sitwazzjonijiet ikunu jistgħu jiġru. Però fil-verità meta tqis kollox, is-sexual harassment jista' jsir online ukoll. Jiġri inti m'għandek sexual harassment li hu fiżiku biss, bħal eżempju li ġabet qabel Dr. Cole, jekk xi ħadd qed jurini ritratt li jiena m'inhiex kuntenta bih, jista' jibatuli fuq il-medja soċjali dan ir-ritratt, jista' jkolli messaġġi li jammontaw għal sexual harassment. Jiġri fil-verità inti dawn is-sitwazzjonijiet xorta tista' ssibru hekk fihom. Naħseb li dan hu suġġett li qabel forsi ma tantx kienet jiġi tackled min-naħa tagħna bħala studenti u ma tantx konna ngħajmu kuxjenza fuq u forsi li m'hemmx daqshekk kuxjenza fuq is-sexual harassment policy għalhekk rajna l-importanza tiegħu u li nibdew naħdmu fuq dis-sena. Roderick, ma konkludi għaliex wasalna biex nagħlqu il-programm. L-idea tagħna għall-adjustment hija li dis-sena actually niġbru informazzjoni għal imbagħad noħorġu b'impatt ikbar is-sena dieħla b'kampanja ħafna aktar effettiva. Allura l-idea ta' online bħalissa s-servi appuntu bħala l-main platform biex niġbru l-informazzjoni. U għal min ikun jixtieq il-wens tal-counseling unit, John, xirid jagħmel biex jikkuntattjakom? Mela. Counseling at um.edu.mt naħseb li din hija platform konfidenzjali privata tista' just you send us to help you aw kif tajt tibgħat messaġġ li tixtieq li aħna nikkuntattjawk inkella 234-0398 u jgħadduk ma xi ħadd mill jekk inti kollok bżonn titkellem ma xi ħadd dak il-ħin stess within the day inkunu qegħdin tkun xi ħaġa pereżempju bħal din sexual harassment jew pereżempju xi ħaġa li tkun qed tħossha qed iddejqek ħafna. Kemm jista' jkun fl-istess ġurnata intuk at least a one of consultation. Nirringrazzjakom li kontu magħna nittama li għenna biex inkomplu noħolqu aktar kuxjenza u biex mhux biss nejnu jekk hemm xi ħadd li qed ikun vittma tal-fastidju sessuali manka biex nejnu noħolqu aktar kuxjenza ħalli nipprevenu li dal-affarijiet jiġru. Inrotilkom ħajr u nistiedinkom biex tingħaqdu magħna għal edizzjoni oħra ta' dal-programm għallum ġimgħa. Għadkom kemm smajtu Linja Kampus fejn ġew diskussi aspetti tal-ħajja fuq il-kampus universitarju fil-perjodu tal-pandemija COVID-19 imtella mill-Health and Wellness Center b'kollaborazzjoni mar-Rettorat b'produzzjoni u prezentazzjoni ta' Professor Carmen Sammut fl-imkien ma' Dr. Joan Camilleri.
Verżjoni audiovisiva tal-programm tixxandar fuq il-paġna tal-Facebook tal-Health and Wellness Center fejn tistgħu tibgħatu l-kummenti u l-mistoqsijiet tagħkom.